Fil-Palazz tal-Gran Mastru fil-Belt Valletta, il-President ta' Malta Miriam Spiteri de Bono u żewġa Nutar Anthony Spiteri de Bono laqgħu l-ewwel darba fil-presidenza tagħha lill-ula awtoritajiet tal-pajjiż għall-bdil tal-awguri tal-miliet u l-ewwel tas-sena. Fost il-mistiedna, il-Prim Ministru Robert Abela u martu Lidja Abela flimkien mal-Kabinet tal-Ministri u s-Segretarji Parlamentari. Segwa l-Speaker Angelo Farrugia flimkien mad-deputati parlamentari u aktar tard il-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech u martu Anne-Marie Grech. Żarwa wkoll fil-Palazz l-isqifijiet ta' Malta immexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna li mbagħad aktar tard kienu illi laqa l-ula awtoritajiet fil-Palazz tal-Arċisqof. L-Arċisqof ta' Malta Charles J. Scicluna flimkien mal-Isqof Awżiljarju Joseph Gallia Kurmi laqgħu l-ewwel il-Prim Ministru Robert Abela flimkien ma' martu Lidja Abela u l-Kabinet tal-Ministri u s-Segretarji Parlamentari. Il-preokkupazzjoni tal-Arċisqof illi qasama mal-mistiedna kienet il-Ġermanja u n-nies li sfaw vittmi ta' violenza meta suppost kienu qed igawdu l-miliet. Għalli kulħadd għandu dritt igawdi l-festi bil-kalma u mhux jiġi maqtul bħalli ħata berqa. Tkellem ukoll dwar l-iżviluppi fis-Sirja u qalli ma jistax ikun li l-minoranzi ma jgawdux drittijiet. Tem ringrazzjament lill-Gvern tal-Kooperazzjoni u s-Sinerġija fuq sma diversi ta' għajnuna soċjali. Għalli l-kooperazzjoni bejn il-Knisja u l-Gvern hija essenzjali. Għamlu żjara tagħhom ukoll l-Speaker Angelo Farrugia u d-deputati parlamentari. L-Arċisqof Charles J. Scicluna jtenni li l-insara kullimkien għandhom jiċċelebraw il-miliet fis-sikurezza. Appellat talb għal vittmi tal-Ġermanja u anke għal Malta qal li minkejja ċokun tiegħu il-pajjiż jeħtieġ jinvesti fl-intelligenza u fis-sikurezza imma ma jitlifx qalbu tajba. Sar ukoll xi taħdid dwar il-Papa Franġisku illi tiegħu l-Arċisqof irregala ktieb liż-żewġ naħat tal-Kamra. L-aħħar waqfa kienet fil-Berġa ta' Kastilja fejn il-Prim Ministru Robert Abela, Sinjura Lidja Abela u bintom Georgia May laqgħu lill-pubbliku illi kellu opportunità jitkellem magħhom, jieħu ritratt tal-okkażjoni, jara s-swali tal-kabinett u tal-ambaxxaturi kif ukoll jiffirma l-ktieb tal-viżitaturi.